Ir-raba ta' Marzja Matuk ilhom aktar minn ġimgħa li rapportaw nisa, iżda sal-lum għadhom ma semgħu xejn minn għandha. Iż-żagħżugħa ta' 23 sena miż-żewġa lil Ġommi Kallejja Matuk, l-istess persuna li allegatament ipprova jdaħħal f'pajjiżna xi splussiv u jixtri mid-dark web il-falenu. L-akkużat ta' 36 sena kien instab ħati f'Lulju li għadda tant li weħel 5 snin ħabs. Iżda ngħata l-ħelsien mill-arrest fuq numru ta' kundizzjonijiet wara li appella s-sentenza li ngħata. Ir-raba li tkellmu mat-Times qalu li għal jiem sħaħ Ġommi naqas milli jiffirma fl-ansa tal-pulizija, meta din kienet waħda mill-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest. Dan kien diġà qajjem suspett tal-pulizija sakemm aktar tard il-qraba ta' Marzja rrapportaw li żagħżugħa nieqsa. Fil-fatt kien huwa l-ewwel li beda jissuspetta li ġara xi ħaġa lil Marzja wara li naqset li tmur għax-xogħol. Nannita wkoll bdiet iċċemplilha iżda qatt ma qabditha. 3 jiem wara qraba taż-żagħżugħa marru d-dar tal-koppja iżda ħadd ma fetaħ il-bieb. Filwaqt li tfittxija mill-pulizija fuq ġewwa tal-post tagħhom sabet biss taqlib sieħ. Bil-koppja jaħallu warahom 8 tiklieb u wasfur. Iżda iktar minn ġimgħa wara li sar l-ewwel rapport lill-pulizija jidher li l-koppja tinsab maħruba fis-Serbja, għalkemm il-pulizija għadha ma lisnet l-ebda kelma dwar dan kollu. Mhux magħruf jekk l-awtoritajiet lokali rrappurtawx dan il-każ lill-Interpol jew jekk bdewx jaħdmu fuq mandat ta' arrest Ewropew fuq l-imputat. Mhux magħruf lanqas kif Ġommi kien irnexxielu joħroġ mill-pajjiż bil-kundizzjonijiet li kienu imposti fuqhom. Ir-raġel infittex għandu rekord kriminali mhux żgħir, kif ukoll mhux l-ewwel darba li ħarab mill-pajjiż meta kien jinsab fuq bejl. Fl-2015 hu kien ġie arrestat bord ferrovija fi Sqallija li kienet sejra lejn l-Italja wara li telaq minn Malta meta kien qed jaffaċċja proċeduri kriminali relatati ma' traffikar tal-kannabis.